Jum Malta li ġiet ċelebrat fl-Expo 2025 il-fira dinija mifruxa fuq 6 xhur li qed issir fil-belt ta' Osaka fil-Ġappun serva bħala sfond tajjeb biex Malta u l-Ġappun jiċċelebraw is-60 sena ta' relazzjonijiet diplomatiċi. L-attività ta' Jum Malta ġiet indirizzata mid-Deputat Prim Ministru Ian Burch li stqar li s-sħubija bejn iż-żewġ pajjiżi qed tipprometti ġejjin b'aktar kollaborazzjonijiet ekonomiċi, soċjali u multilaterali. Fost l-aħħar inizjattivi tħabbar ftehim bejn iż-żewġ pajjiżi biex żgħażagħ Maltin f'etajiet bejn it-18 u 30 sena ikunu jistgħu jiksbu viża bla ħlas biex jagħmlu sa sena jesploraw il-Ġappun u bl-istess mod żgħażagħ Ġappuniżi jkunu jistgħu jagħmlu esperjenzi simili f'Malta. Dr. Burch spjega li l-ftehim magħluq fis-sigħat ta' qabel f'taħdidiet li kellu mal-Ministru għall-Affarijiet Barranin Ġappuniż Hisayuki Fuji jidħol fis-seħħ f'Jannar li ġej. Wara l-fehma li l-ftuħ is-sena l-oħra tal-Ambaxxata tal-Ġappun f'Malta kien pass kruċjali li jissiġilla relazzjoni li komplet tikber fil-qawwa u fl-ambizzjoni. Stqar li dan wassal messaġġ ċar li Malta u l-Ġappun mhumiex biss ħbieb imma pajjiżi li jafdaw lil xulxin u li jħaddnu valuri u prinċipji komuni. Semma f'dan il-kuntest li ż-żewġ pajjiżi servew flimkien bħala membri eletti tal-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda fis-snin 2023-2024. Id-Deputat Prim Ministru għal-fehma li l-kummerċ ħieles huwa s-sinsla ta' relazzjonijiet bilaterali bejn iż-żewġ pajjiżi u semma bħala prova ta' dan is-suċċess fl-esportazzjoni tat-tonn. Dr. Burch awgura li ż-żewġ pajjiżi ikomplu jikbru flimkien fil-kummerċ, fil-kultura u fil-konnettività. Il-Padiljun Malti fl-Expo huwa vetrina ta' dak li għandha x'toffri Malta. Numru ta' entitajiet illi tellaw il-kisbiet u anke esponew il-ġmiel u l-kultura ta' pajjiżna kien hemm ukoll interessanti l-bies ta' kavallier u l-bies ta' samuraj li kien moti lilna fit-seklu 19. U għal daqstant din ir-rabta illi anke ġiet ikkonsolidata biktar kisbiet f'dawn il-ġranet stajna napprezzawha u issa rridu nkomplu naħdmu fuqha. Id-delegazzjoni Maltija inkludiet il-Ministru Clifton Grima. L-attività ta' Jum Malta fl-Expo f'Osaka intemmet b'kunċert bis-siem fost l-oħrajn ta' Joseph Calleja u Destiny Ciuchiniere.